L-4 wara nofsinhar mistoqsija tul ta' ħin quddiem il-Parlament mill-ġurnalisti preżenti il-Prim Ministru Robert Abela ma ċaħatx illi jikkomunika ma' imħallef permezz ta' WhatsApp u konferma li ltaqa' miegħu ċewwe mal-imħallef Wenzu Mintoff fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Hemmx mod iktar trasparenti milli WhatsApp. Għalek, ma tlekx WhatsApp jena, għatlek jena iltqajt fiżikament mal-imħallef in kwestjoni. WhatsApp mhux veru. Jekk xi ma tilkomx hekk le dawwarx, ara, ħu paċenzja, iddawrux il-klim tiegħi. Jiena qed mod ċar, illi mal-imħallef Mintoff iltqajt. Robert Abela sostna li għandu kull rispett lejn l-imħallef Wenzu Mintoff għalkemm ma jaqbilx ma dak kollu illi jingħad minnu fid-dikjarazzjoni. Fatt gravi, il-meta l-ġurnalisti wiġbuh dwar dan fakkarhom illi hu avukat. Prim Ministru, jekk qed tgħid li ma taqbilx ma dak kollu li jingħad fid-dikjarazzjoni ġuramentata tal-imħallef Wenzu Mintoff. Provax tpoġġilik l-infħal. Imma hija gravi, Prim Ministru. Hija gravi, Prim Ministru. Naf, imma hija gravi. Illi għamil tomri. Hija gravi. U iġeb għal dan it-tip ta' domanda. Nemnuh, jew ma nemnux. Le, m'intix se twaqqani fil-risposta. Ma diċi waqak, ma jew nemnu, jew ma nemnu. Li tixtieq li tieħu minn għandi. Intant brabta mal-fatt li l-imħallef Mintoff sostna li Robert Abela kien għeddet impjegata fl-uffiċċju tiegħu illi jitelfilha xogħla l-ewwel kaxkar saqajh biex iwieġeb imbagħad it-tanta jixħed dubji fuq l-istess impjegata. Huwa vera li għeddiet impjegata tal-qorti? Permettili Francesco. Nifhem li ma tridunix inwieġeb, però huwa vera. Dikjarazzjoni ġuramentata kienet. Ħanwieġeb. Għalli ġifieri li teddet il-xagħad b'xogħlu. X'qalet u x'għaddilha. Ngħidu jiena taħt skont id-dikjarazzjoni ġuramentata tal-imħallef Wenzu. L-imħallef ma kienx preżenti għal dik it-telefonata għax konna fuq naħa tat-telefon kien hemm jiena, fuq naħa l-oħra tat-telefon kien hemm persuna oħra sa dik il-persuna tgħid dak illi għandha xi tgħid jien u ovvjament se tgħid x'attilha jien u x'kienet il-kuntest ta' dik it-telefonata. Il-persuna qed tikdeb mhux l-imħallef. Ma tlekx hekk, l-imħallef ma kienx parteċipi f'dik it-telefonata. Minkejja kollox il-Prim Ministru fl-ebda mument ma ċaħad kategorikament dak illi ntqal mill-imħallef iżda baqa' jinsisti bil-kontradizzjonijiet. Diġà weġibt lill-kollega tiegħek li dak li ingħad bejni u bejn l-imħallef. Jien, għax nemmen li etikament hekk huwa korrett. Nistgħu noqogħdu fuq l-imħallef, dikjarazzjoni ġuramentata. Jiena ħanibqa' lejali lejn dak li titlob il-konfidenzjalità. Qed jikdeb jiġifieri l-imħallef. Ma tlekx. Ġifieri laqal kollu minnu. Jiena ma tlek u laqas tlek hekk laqqas. Ġifieri ħaġa ġurament fals. Ma tlekx hekk lanqas. Mela, imma qed tifhem il-kontradizzjoni. Li laqqas xejn ta' Francesco Catania, Net News.